Felu it-3 snin minn meta ħal ġurament bħala President ta' Malta, George Vella tkellem dwar dawn is-snin kemm ilu jokkupa din il-karga. Bl-intenzjoni ħarija tiegħu kif qal huwa stess hija li jaħdem sabiex kulħadd ikun jista' jgħix ħajja aħjar. Namlu minn kollox u meta qed nagħmlu qed ngħid jien il-President bil-eżekuttiv b'kollox. L-aħjar kollu li nistgħu ħalli nagħmlu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti aħjar milli illum. Dak li kulħadd jitkellem fuq huma ħafna drabi diffiċli niddefinuh dak li għedu l-common good. Għana għadinaw għal dak li huwa il-ġid komuni ta' kulħadd. F'messaġġ lin-nazzjoni il-President qal li dawn kienu 3 snin ikkaratterizzati mill-pandemija tal-Covid, kif ukoll f'dawn l-aħħar ġimgħat mill-gwerra fl-Ukrajna, l-elezzjoni ġenerali u żjara tal-Papa. Dwar iż-żjara ta' Papa Franġisku, il-President George Vella qal li din kienet żjara li matula tkellem dwar diversi suġġetti fosthom fuq riġenerazzjoni spiritwali. Meta l-Papa titkellem fuq riġenerazzjoni spiritwali, naqgħed jitkellem fil-sens ta' problemi li fil-fatt mbagħad jiġu problemi politiċi. Titkellem fuq il-korruzzjoni, titkellem fuq it-tiġdid tas-soċjetà, titkellem fuq il-karità, titkellem fuq l-immigranti, titkellem fuq il-gwerra, titkellem fuq il-ħajja. Dan huma kollha għalkemm għandhom l-lat tagħhom spiritwali, però huma kollha mbagħad marbutin ma' deċiżjonijiet politiċi. Ma naqasx ukoll li George Vella jiddeskrivi lil Papa bħala persuna li għandu karattru ħelu ħafna u li minkejja li saħħtu sejra lura xorta waħda għamel minn kollox biex jiltaqa' u jitkellem ma' kulħadd. Da reġa' daħal f'qalb ħafna tal-Maltin anki minn forsi ma jippratikax, imma daħal f'qalb ħafna Maltin għax jitkellem kif dak il-lingwa tal-the man in the street. Għedivem, la inti min jista ma jaqbilx mi għamet jappella biex dak li jkun iġib laqda, jew inkella biex dak li jkun jagħti l-karità, jew inkella jirrispetta l-barrani, jew inkella ma jaqbilx mal-gwerra. Ma tistax tgħidu ma naqbilx miegħek. George Vella qal li sa mill-ewwel jum tiegħu f'din il-karga u enfasizza fuq il-bżonn tal-għaqda nazzjonali, tema li għandha tibda titkattar fit-tfal tagħna sa minn etaġġ kejkna fl-iskejjel. Però jien ma jfissirx li inti ma naqbilx miegħek biex nipprova nikkonvinċik kemm sabiħ il-vjola. Għandi ninsultak, għandi nweġġak, għandi nikkalunjak, għandi nagħmel nkellmek bitliem dispreġattiv, garalek kull ma nista', dan li weġġalien. Marija Franca Lanza, Annet News.